Il-Gvern qed juri biċ-ċar l-impenn tiegħu biex iċ-ċittadini gawdi minn qrati aktar effiċjenti. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabbilità. Il-Ministru Attard qal li s-sena d-dieħla l-Ministeru għall-Ġustizzja se jkollu budget ta' ftit inqas minn 50 miljun euro li tfisser żieda ta' 6% fuq is-sena ta' qabel. Din l-allokazzjoni għas-sena d-dieħla hija 3 darbiet akbar minn dak li kien ġie allokat fl-aħħar budget ta' Gvern Nazzjonalista. Il-Ministru ta' rendi kont tal-miżuri li tħabbru fil-budget tas-sena d-dieħla fosthom l-inawgurazzjoni ta' żewġ awli ġodda, waħda fil-qasam tal-kriminar u l-oħra fil-qasam tal-familja biex bekk tkompli tiżdied l-effiċjenza fis-smieħ tal-ġurijiet fil-qrati. Żieda ta' awla oħra, awla li se tkun attrezzata adekwata għal kamp kriminali, se tkun awla kriminali illi ċertament se jkun hemm bżonn aktar minn qatt qabel anke fid-dawl tar-riformi illi huma ppjanati u qed naħdmu fuqhom fi żmien li ġej. Il-Ministru għall-Ġustizzja qal ukoll li b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għal-Għawdex se toħroġ sejħa pubblika sabiex bekk jiġi identifikat x'siti disponibbli u adekwati hemm sabiex jiġi ospitat il-qorti ta' Għawdex. Il-Ministru żied jgħid li biex tkompli tiżdied l-effiċjenza tal-qorti u tissaħħaħ il-ġudikatura, inħarġet sejħa għal żewġ imħalfin u żewġ maġistrati ġodda. Il-Ministru Jonathan Attard spjega wkoll li l-uffiċini ġodda li ġew inawgurati fil-binja tal-qorti se jkunu qed iservu bħala uffiċċju għal żewġ ġudikanti u għall-istaff tagħhom. Il-Ministru Attard qal li matul is-sena li ġejja, il-Gvern se jinvesti 10 miljun euro biex il-qrati jkunu aktar aċċessibbli. Dan l-investiment ser ikun tajnuna għal ġudikanti u l-impjegati fil-qorti fit-tħaffif ta' dak li huwa proċess ġudizzjarju u bekk ċittadini fl-aħħar mill-aħħar igawdu minn ġustizzja aktar aċċessibbli u effiċjenti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet kellem ukoll is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ġustizzja Johan Galja li semma numru ta' miżuri u inizjattivi li se jsiru mill-entitajiet fih dan il-Ministeru b'attenzjoni speċjali għall proċess tad-diġitalizzazzjoni.